Il-każi attivi ta' coronavirus f'pajjiżna li ġew qabżu l-100 kif fl-aħħar sigħat kienu rrappurtati 11 persuna oħra bil-COVID-19. Dawn irriżultaw minn 1519 test bit-total tal-każi pożittivi mill-bidu tal-kriżi medika s'issa jitilgħu għal 569. Fl-aħħar sigħat irriżultaw wkoll li fiequ 4 persuni oħra bit-total ta' persuni li fiequ bekk jitla l-460. Għaldastant meta wieħed jeskludi lil dawk li fiequ u l-6 persuni li sfortunatament tilfu ħajjithom, il-każi attivi telgħu għal 103. Dawn iċ-ċifri ġew ippubblikati mill-Ministeru tas-Saħħa fuq il-paġna tal-istess Ministeru fuq Facebook, għalkemm dettalji addizzjonali kif kienet wassal il-Professur Charmaine Gauci ma natawx. Fil-fatt s'issa ma wasal l-ebda aġġornament dwar il-każi li għadhom qed jingħataw kura fl-isptarijiet, fosthom l-anzjan ta' 97 sena li jinsab rikoverat fl-isptar Kerim Grek. Ma nafux lanqas jekk iddaħlux nies fl-ITU l-etajiet tal-każijiet ġodda jekk humiex asintomatiċi jew jekk fosthom hemm xi impjegati li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa. Il-bulettin mediku tal-Professur Gauci issa se jibda jsir biss 3 darbiet f'ġimgħa, it-tnejn l-erba' u l-ġimgħa. Wieħed irid ifakkar li fil-konferenza tal-aħbarijiet li wassal il-Prim Ministru it-tnejn minn Kastilja, Robert Abela kien qal li s-sitwazzjoni marbuta man-numri tal-coronavirus kienet sejra l-aħjar, dan meta n-numri juru mod ieħor. S'issa f'din il-11 il-ġimgħa tal-pandemija f'pajjiżna kellna diġà total ta' 37 każ.